Ivan Bartolo u David Tej kienu eletti fil-Parlament fil-elezzjonijiet każwali biex jimtlew is-siġġijiet battala ta' Marta Sportelli u Simon Busuttil fid-9 u fit-12 distrett elettorali rispettivament. Fil-każ tad-9 distrett, il-kandidati li ttefgħu in-nomina għal din l-elezzjoni każwali kienu 7, fil-waqt li fil-każ ta' 12 distrett kien hemm 5 kandidati. Fit-12 distrett sa minn wara l-ewwel att kienu eliminati 3 kandidati bit-tellieqa finali tispiċċa bejn Tejk u Graziella Gallia. Fit-tinjat, meta tqasmu l-voti ta' 3 kandidati l-oħrajn, Tejk u Gallia ġabu voti ndaqs. Għaldaqstant wara li sar il-proċess biex ikun ikkonfermat li ma sar l-ebda żball uman matul il-proċess u riżultat baqa' l-istess, kienet eliminata Graziella Gallia skont kif titlob il-liġi elettorali. Dan hekk kif il-liġi titlob li f'każ ta' parità ikun eliminat dak il-kandidat li jkun ġab lanqas ammont ta' voti tal-ewwel preferenza fl-ewwel att tal-ġurnata. Dak il-ħin Tejk kiseb 1654 vot u Gallia kisbet 1323 vot. Fid-9 distrett it-tellieqa bejn is-7 kandidati baqgħet għaddejja ras imbras sakemm l-aħħar tnejn kienu Ivan Bartolo u Noel Muscat. Fis-sitt qatt Bartolo kiseb il-kwota u għaldaqstant kien iddikjarat elett. Sa dan it-tant ftit minuti wara l-eluq tal-proċess elettorali fiċ-ċentru tal-voti fin-Naxxar, iż-żewġ deputati eletti kellhom laqa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u mal-viċi kap tal-Partit tal-ħidma fil-Parlament David Aġus fid-Dar Ċentrali. F'kumment li għadda matul din il-laqa, Adrian Delija qal li dħul ta' Ivan Bartolo u David Tejk fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista qed isir fi żmien opportun meta l-partit għaddej mill-proċess ta' riforma u tiġdid. Qal li dan se jgħin għax iż-żewġ deputati eletti żgur li se jżidu arja friska u ideat ġodda fil-Partit Nazzjonalista. ċert li kemm David u kemm Ivan kapaċi jagħtu l-investiment tagħhom mhux biss tal-ħin ma tal-ideat biex it-tibdil kollu riformi kollha li nagħmlu bħalissa jkunu kontribut huma part of the change illi għandna bżonn verament u il-partit ma setax kien f'mument iktar opportuna li jilqa' ġewwa dan il-grupp parlamentari tiegħu żewġ membri validissimi ħalli nkunu nistgħu nibdew inħarsu l-qudiem ukoll bil-parteċipazzjoni tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja lil kandidati kollha li parteċipaw f'dan il-proċess demokratiku iżda li ma rnexxilhomx ikunu eletti u wieħed li se jibqa' jara li dawn ikomplu jkunu parti ħajja mill-partit għall-futur. David Tejk qal li għalih dan hu mument ta' sodisfazzjon daqskemm ta' umiltà għal fiduċja li ngħata mill-elettorat u sellem ukoll il-memorja ta' ommu missieru uħuh il-kbir li qal li b'soba ma kinux miegħu f'dan il-mument ta' ferħ. Ta' sodisfazzjon kbir u moment ta' umiltà kbira fejn il-pajjiż, il-poplu titini l-opportunità biex inkun ta' servizz din id-darba fil-Parlament. U minnaħa tiegħu Ivan Bartolo qal li bħal David Tejk wara dan ir-riżultat iħares il-qudiem biex ikompli l-ħidma tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Jiena issa looking forward biex first of all nagħmel differenza lil Partit Nazzjonalista. Ġifieri wieħed irid jara kif ħajoħloq pjan biex dan il-partit ikun partit lest biex jarġa' jħol dal-pajjiż fidu għalfejn għax naħseb li żied ħaġa importanti hija l-pajjiż. Iż-żewġ deputati eletti ħadu l-okkażjoni wkoll jirringrazzjaw lil Marta Sportelli u lil Simon Busuttil għall-impenn tagħhom fil-Parlament Malti kif ukoll il-votanti kollha li fl-2017 esprimew fiduċja fihom bil-vot tagħhom. U ma naqdu wkoll mal-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista f'ringrazzjament lil kandidati l-oħrajn li pparteċipaw f'dawn l-elezzjonijiet. Il-ġurament tal-ħatra ta' Tejk u Bartolo se jittieħed l-4 nofsinhar.